Il-professur Joseph Engrima, flimkien mal-istudenti mid-Dipartiment tal-Kimika tal-Università ta' Malta, Defni Attart, Ruben Gatt, Richard N. Kassar, ivvintaw tip ta' form rivoluzzjonarju. F'intervista ma' Favourite News, Prof. Grima jgħidilna x'inhu dal-materjal awstetiku. Kulħadd jaf li jekk taqbad materjal normali u tipprova ġebdu, dan il-materjal se jirqa'. Fil-fatt kważi l-materjali kollha jagħmlu hekk. Dak li nagħmlu aħna l-materjali awżetiċi jagħmlu però bil-kontra. Jiġifieri taqbad materjal u flok ma jirqaqlek x'inti tġebdu jaħxienlek. Jew inkella bil-kontra jekk inti tikkompressaħk, flok ma jaħxienlek jirqaqlek. Skont il-professur Grima, dat tip ta' foam huwa superjuri minn foams konvenzjonali. Spjega kif foams awstetiċi ma jitafġux mal-impatt. Prof. Grima fisser kif dal foam jista' jintuża s-sitz tal-karozzi għal crash helmets kif ukoll għal protezzjoni tal-irkoppa u l-minkeb. Imma kemm ħadet żmien din ir-riċerka? Jispjega għandna Prof. Grima. Aħna għandna naħdmu fuq materjali awżetiċi issa minn madwar is-sena 2000, jiġifieri madwar is-sena snin naħdmu fuqhom u Malta. Però il-xogħol fuq il-foams beda qisu xi 3-4 snin ilu meta bdejna naraw kif ħansibu metodu alternattiv kif nagħmlu dawn il-foams mhux biss b'dak li kien konna nafu s'issa. Diffikultajiet ikun hemm dejjem, pereżempju, biex tagħmel ir-riċerka trid ħafna flus u jekk ma jkollokx il-flus ma tistax tagħmilha, jiġifieri dan biex aħna stajna nimxu u nimxu l quddiem kellna bżonn għajnuna finanzjarja li issa ħadna permezz ta' scholarship tal-gvern li ġimgħu tiddefni għat-tard u kif ukoll permezz ta' grant minn tal-MCST. Fost il-vantaġġi li għandhom dawn il-foams awstetiċi, Prof. Grima qal li huma orħos u aħjar għall-manufattura. L-invenzjoni ġibdet l-attenzjoni tal-ġurnal xjentifiku ta' fama internazzjonali Advanced Engineering Materials. Tieħu soddisfazzjon kbir meta inti kollok xi ħolma f'moħħok u tara verament qed tasseħħ minn inti tipproduċi xi ħaġa li qabel ma kinsax issir, tieħu gost. U tieħu gost ukoll pereżempju illi dan ix-xogħol li aħna minna lilhom ippubblikajnieh ġurnal prestigjuż ħafna Advanced Engineering Materials, intażelet dan ix-xogħol biex ikun fil-kopertina tal-ġurnal. B'hekk irrikonoxxew ix-xogħol li aħna minna Malta. Għalkemm f'Malta l-ġurnal għadu ma wasalx, il-Maltin dal-waqt jistgħu jaraw kif l-edizzjoni tax-xahar tal-Lulju 2009 ix-xjenzati Maltin jinsabu fuq il-faċċata u b'servizz estensiv ta' riċerka dwar dan il-fom rivoluzzjonarju.